Tajjeb li ngħidu iva f'daw l-4 snin aħna ħloqna 20,000 post ta' xogħol. U naħseb da ċertifikat tajjeb, l-4 snin fid-diffikultajiet kollha li kellna 20,000 post ta' xogħol. Mara li tażel li terġa' tidħol fid-dinja tax xogħol santuha sena bla taxxa, bla income tax, għal kull tarbija li twildet mit-2007 il-qudiem. U għal min inqata' mill-post ta' xogħol għandu jom għandux tarbija u wara 5 snin jerġa' jidħol fid-dinja ta' xogħol għandu sena ma jħallas income tax. Aħna dejjem żammejna kentna f'dak li għandu x'aqsam mal-istipendju. Aħna għedna li l-istipendju natuh, unżiduh, unkabruh u wessajnieh u tajnieh lill-istudenti l-lum il-ġurnata 18,500 student li jieħdu 23 miljun euro kull sena. Hemm agreement li kien sar fi żmien Alfred Sant li baqa' jott li jorbotna li dak li jkunu security documents jibqgħu security documents. Dak kien l-argument ta' riċerka Kija Karwana u dan l-oppożizzjoni inkompetenti fehmu li da kollu ma kien xejn minnu għaliex fehmu li aħna konna qed nippruvaw nitlu fil-Partnership for Peace. Mu vera xejn. Dottor Muscat iddefenda id-dritt tal-Korea ta' fuq li tispara l-missila. Issa jmissu jaf li d-dinja kollha bin-Nazzjoni Uniti b'kollox ikkundannat lil Korea ta' fuq tal-isparat il-missila. U allura Dottor Muscat ipperikola ir-reputazzjoni ta' pajjiżna għax ħa pożizzjoni li hija kontrarja għal dak li ħadet bħala pożizzjoni il-Kunsil tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti. Nassigura li kulħadd li sa nibqgħu nagħmlu l-aħjar li nistgħu biex pajjiżna mhux ħadd ma jaqbal lura imma kulħadd jimxi l quddiem biex pajjiżna fil-familji tagħna noħolqulhom ix-xogħol u ntuhom ix-xogħol biex fil-familji tagħna inħallulhom iktar flus fil-but biex fl-edukazzjoni u liedna jkollhom l-aqwa u l-aħjar u biex f'saħħitna inkomplu nkunu fost l-aħjar fl-Ewropa.